Malta Labour Party fl-aħħar sena ppreżenta kważi 190 rikors, 187 biex jaqta' nies minn fuq ir-Reġistru Elettorali. Il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar sena ppreżenta numru ta' rikorsi imma biex jidħlu nies fir-Reġistru Elettorali. Il-Partit Laburista daw jażilhom klikament in-nies. U nafu x'aħna nagħmlu, u għeja Stefan. Ma nafu x'nagħmlu, nafu x'isir. Telefonati b'sorpriża. Qegħdin noqogħdu nġru wara n-nies jew morru nħabtu l-bib parsi ħanġbru donation u nistaqsu hekk xi jagħtem u biżbal jew inkella bl-innoċenza kollha tgħidlek isma' għax it-tifel tiegħi qiegħed sentej jistudja barra ta' niżlu. Ġiet persuna anzjana ta' 70 sena, dik l-opportunità fl-aħħar 10 snin li tmur 3 ġimgħat tiltaqa' mat-tifla tagħha l-Ingilterra u intom tagħmlu la records biex tneħħuha minn fuq ir-Reġistru Elettorali. Patri l-argument. Sorijiet. Funzjona M'hemm ħadd minnhom. Patrijiet u sorijiet, inti għad li mhux vera, induru l-lista. Jekk m'hemmx vera assassinu patrijiet, tirtirawhom kollha. Tilaqħal sejda. Jiena, permetti jekk jiena sejda. Malta għatanna min inaħħi dritt tal-vot, jikkontrollak, jissindikak, jilħaqlek salibek li inti ma tistax tivvota.